L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-Ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi ta' F-Living Channel nilqakom għal dan il-programm Il-Verità. Bil-mod il-mod qiegħed jgħaddi żmien, għadda lejt u ħanieħu naqra din l-opportunità għax flejt jiena wkoll kif qedtilkom fil-programm ta' qabel li jien iċċelebrajt eluq snin wkoll nixtieq nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-kull min batli u feraħli u koll anki għallajt, it-tajjeb u koll, u kienem u koll li batuli ħafna bajt, jew xi fellus, jew bunnies. Mela, ħanejdilkom naqra minn fejġew mill-ewwel ħammura l-punt tiegħi, minn fejġew daw l-affarijiet. U jgħidu ħafna u koll jawguraw Happy Easter. Il-propja kelma li qegħdin niċċelebraw hija bl-Ingliż Happy Resurrection Day. Mhux Happy Easter. Tgħidu li għaliex. Għaliex Easter ġejja mill-alla tal-fertilità, alla mara, ixtar, u din kienu iqedu la qudiem għall-bunnies u l-bajt minn hemm ġew dawn il-figolli bil-ħaruf ftit li xejn qed nara. U qed inħoss għax il-propja festa qed tarġa' tiġi bħal miliet ikkummerċjalizzata jekk qed tal-kelma sew. Bħalissa qegħdin tisimgħu leħen, eżatt li mhux suppost qed titkellem issa tal-mistieden tiegħi. Imma aħna jkollna spirtu qawwi ġo fina li mingħajr ma rridu iveħen ngħidu eżatt, amen. U dan huwa l-mistieden li sa jkolli iktar tard fil-programm il-pastor tiegħi, Pastor Vince Fenek. Aj ma kemm ħelu. Mela, inkomplu. Mela kont qed ngħidilkom jiena b'dan il-Easter minn fejn ġejja ħalli tkunu tafu għalhekk qiegħed dan il-programm biex inwasslulkom din l-informazzjoni. Il-festa li iċċelebrajna l-ħadd li għadda kienet ċelebrazzjoni kbira. Għaliex Ġesu Elohim li ħanitkellmu fuqha, imma Ġesu Kristu niżel mis-sema biex hu jsir bniedem bħalna. Alla f'din l-art biex isir bniedem bħalna, jgħaddi minn bil-persekuzzjoni, minn dik id-batija tal-passjoni, mit-tajjir, anka mit-tentazzjonijiet, kif ngħaddu aħna, imma hu rebaħhom, rebaħ kollox, ġie għalina biex jissawwat ukoll għall-mart tagħna biex jinfiequ u ssallab għalina biex nibqgħu ngħixu għall-eternità miegħu u ma mmorrux l-infern. Dik hija dak li konna qegħdin niċċelebraw li suppost qegħdin niċċelebraw kull jum din il-festa, imma darba f'sena niċċelebraw aktar bil-kbir. U għalhekk ġi dan il-filmat li sa norikom hija testimonjanza ta' mara li għaddiet kienet ġo familja kristjana li l-papa tagħha wkoll sar pastor. Ġifieri
trabbit. Imma araw xiġrilu l-bniedem ukoll kemm maħniex perfetti. Kemm anka l-papa tagħha li kien pastor bimxiex kellu jgħaddija wkoll. Għalhekk irridu noqogħdu attenti għalhekk mingħajr Ġesu maħna xejn. Għax hu li jżommna sodi. Għax aħna bnedmin. U di waqgħet bis saret stripper. Imma araw mbagħad Ġesu x'għamel għaliha. Għax dak li għalmu għal-ġenituri imma ma ntilifx. Araw dan il-filmat. I was out with my sister, and we went to her friend's house. And there were 5 older guys there, probably 17, 18-year-olds. They were all smoking pot and drinking and stuff. My older sister, she left with her boyfriend. 4 of the boys threw me on the bed and started molesting me. And thank goodness, though, the one boy said, "Leave her alone, she's 12 years old, get off of her," and he pulled me out of there. My attitude towards men definitely changed. I was very untrusting and just didn't understand at that point. I really lost that total innocence. Jennifer Palomino never told anyone what happened. Then 3 years later, she was assaulted again. I had my first real boyfriend when I was 15, and he was a bit older. He was on his way to college, and I didn't know, but he had a bet going on with his buddies to see how many girls he could conquer before he went to college. And he got me drunk, and I was date raped. I didn't tell anybody, again, I didn't say a word. Jennifer went on to the next relationship. This boy I fell really hard for. I thought he's the love of my life. So we dated for a while, and when I was 16, I got pregnant. And I really had a lot of outside influences, people telling me, just, get an abortion. So I cut school one day, went to a clinic, and cried the whole time, and got an abortion. Got back before dinner, my parents never even knew. They just thought I was in school. The abortion had an effect on Jennifer she didn't count on. My grades started to suffer quite a bit, and I know now that I kept reaching out to people, just if somebody would have said something, I never would have done it. Jennifer tried to move on, but the depression and guilt were overwhelming. I knew that getting the abortion was wrong. My parents would take us to church every week, so I knew what I should be doing and what I shouldn't be doing. I just thought, I don't deserve to live at all. I killed my baby, why should I live? And I remember walking down the street to this empty subdivision, and I had a razor blade, and I thought, this will be better. Then I kept thinking, I don't want to burn in hell for the rest of my life, because I believed that if you took your life, that you would go to hell. So that twisted belief actually saved my life. Jennifer finished high school and moved to California for college. Her surroundings changed, but Jennifer hadn't. My grades were great, I did well, but I was definitely the party girl. She also gained a lot of weight. Jennifer was determined to take it off, so she started working out. She even became a personal trainer. I wanted that perfect body. I would work out 4 hours a day sometimes, and I started competing in the fitness contests and things. Jennifer married, but it ended in a painful divorce. She moved to Denver, hoping to make a fresh start. I wasn't getting a lot of clients here because I didn't know anybody when I first moved to Denver. So the person I was with suggested that I work in a very high-end gentleman's club. And it was really sad because these guys that would come in, most of them were married. And usually you would just sit there, fully dressed, and just talk to these guys. And I really grew to hate men, in a sense. One night while out with friends, Jennifer met Dan, and they started dating. She noticed right away that he was different than other men she had dated. Within a few months, we decided, you know what, this is working, and we really want to do it God's way. And I started coming to church with him. Dan encouraged Jennifer to quit the gentleman's club and helped her get her personal fitness business going again. They married, but Jennifer was still racked with guilt from her past. I remember going to church, and the entire service, I would just cry and cry and cry, because I just felt such guilt from everything I did. And I thought, oh, I'm so unworthy.
Jennifer's insecurity kept its grip on her for the next 5 years, until she got pregnant. I was a Christian, but I really didn't know Jesus as a personal friend. And I think my biggest thing was while I was pregnant, that relationship grew so much. And that's when I really started praying and asking God these prayers for my baby. And so that, I think, is where I really had that turning point and said, you know, God, you are so real. And I really understand that you care even about me, no matter what I've done in my past. Today, Jennifer is enjoying motherhood. After so many years of struggling with feeling unworthy and feeling like I don't deserve a husband, I don't deserve children, look at what I've done, I think that women especially need to realize that God loves them no matter what they've done. It doesn't matter. God forgives you and He loves you. And if you can just confess your sins, because it says in the Bible when we confess our sins is when Jesus will bury them and then they're no more and then we don't have to worry about it anymore. Eżatt, m'għandniex għalfejn nikkonfondu mill-passat li nkunu għamilna. Għax Ġesu għalhekk ġie, taqtawx qalbkom li dduru lejh. Tgħidux għax jien ma ħaqniex, veru ma jkunx ħaqkom laqas jiena, ħadd minna. Ħadd minna. Imma għalhekk ġie Ġesu. Jaħassa tistgħu tkunu l-akbar kriminal tad-dinja. Għax jekk intom bil-fidi tagħkom, temnu li Ġesu miet għalikom u xoxta. U titolbuh maħfra, iva sa jġibkom il-passat sa jħassru. U stess jaħsra jgħida. Taqtawx qalbkom. Tmorrux l-infern. Għax l-infern tal-biża' teżista snin hemm. U tinħalqu għal dejjem għall-eternità, iva l-infern skont il-kelma tal-Alla jeżisti. Għalhekk konna għamilna programm jiena u l-mistidenti għaj il-pastor, Pastor Vince, thank you. Pastor tal-Jarġaj ġejti. Selminkom taħi. U grazzi, għax aħna tal-Jarġaj ġejt, irrid ukoll insemmi li wkoll il-ħadd iċċelebrajna wkoll Magħmudija ta' 3 ħuti wkoll jekk jista' d-direttur ma nafx hekk għandi x-ċans ma nafx kemm għad baqgħna għamilna Magħmudija wkoll wara s-service wara li qsamt il-kejk. Il-kejk it-tieħed kollu. Kien tajjeb ħafna grazzi li Rut ukoll. Birthday present u hawnhekk qegħdin naraw ukoll filmat milli jiena ġbiet hawnhekk il-pastor qiegħed jispjega u qed jistaqsi lill-oħti fil-mulej minn Għalija Marija jisimha. Ejdom inti x'kont qed tistaqsija pastor, 4 mistoqsijiet. Hawnhekk kull kandidat li jinżel fl-ilma. Qabel xejn ngħid li 2 minnhom huma aħwa daw. Issa aħna mmidna ħafna. Aħwa fil-flesh jiġifieri. Aħwa fil-ġisem, fil-dem. U hawn Malta għammidna ħafna ħana nisa. Naħseb l-ewwel darba li għammit aħwa nisa. Ara. Imma l-Libja għammidna. Imma bħala dawka Maltin u Ingliżi nofs u nofs. Dan insaqsihom 4 mistoqsijiet jien qabel kunu l-ewwel spjegajnilhom x'in il-Magħmudija meta nkunu fuq il-blat jew kellha fuq il-dek tal-pool. U mbagħad kunu jafu diġà ma ta' ġifieri x'in il-Magħmudija x'kunu qegħdin javeluvaw jekk se jitamdu jew le biex jobdu l-mulej. U nsaqsu 4 mistoqsijiet. Temmen li Kristu miet għalik fuq is-salib għalik personali bħala s-Salvatur tiegħek dejjem inbidlu naqra biex ikun dejjem. U ma jgħidu li iva. Mbagħad minn taħt l-sin ngħidha ma tgħidu li le taħt l-ilma għallikom. Mhux niċċajda. Mbagħad it-tieni waħda ngħidilhom temnu li Ġesu Kristu miet għalik sewa biex iħfirlek id-dnub biex inti tiġu meħlusa d-dnub marfuqu int jew u jiġu meħlusa. U ma l-istess jgħidulek iva. U t-telet waħda temmen li Kristu għammil mewt għalik biex inti kħajja. Hemmhekk fejn jidħlu l-ismijiet jew titli tal-mulej ta' Ġalla u ta' Ġesu li ħajtik il-qawwa biex inti tgħix bħala Kristjan fuq dil-art. Tiġi għaljeni meta ta' ħajtek il-Ġesu.
Eżatt. Fid-dinja ma mhux tad-dinja. Eżatt. U mbagħad l-aħħar waħda. Ngħidulhom temmen li Kristu ġej għalik biex juħdok miegħu fis-saltna tiegħu għal dejjem ta' dejjem. U ma jgħidulek iva, nkun qed nirreferi għal rapture u għal ħatfa. U mbagħad ngħidulhom mela fuq dak li inti ddikjarajt magħna quddiem Alla, quddiem il-Knisja, quddiem in-nies preżenti, għax hemmhekk mad-dawra kien hemm ruxmata nies wiċċhom imkaħħal għax kien hemm restorant mad-dawra. U għadha fuq li qed tgħiduli jiena nammitkom f'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Spiritu Santu ma tinniżluhom fl-ilma f'isem il-Mulej Ġesu. Ma jitilgħu nitolbu għalihom għall-Magħmudija tal-Ispiritu Santu, hemmhekk ara din taraw qegħdin nitolbu għalihom għall-Magħmudija tal-Ispiritu Santu, titla' dak il-ħin ta' xi Ġitni melodija sabiħa tanks dak il-ħin. Xi ġmiel dak il-ħin il-ferħ. Tal-Ispiritu L-aħwa jifirħu għax hemmhekk fuq id-dek ikun hemm maħu iktar. U mbagħad nibdew nitolbu għalihom biex jitamdu fil-flaw Kristu jammidhom fl-Ispiritu Santu, jibdew kienu minnhom jitkellmu fit-tanks, kun hemm dawk li mbagħad jibdew b'dak il-ħin jew wara, fimt, mbagħad tibda tara l-ferħ. Kull waħda tibda tikbi, u dan ikbi. Hemmhekk. Dak il-ħin ikolli dik ix-xi ħaġa. Vera, ta' fil. Li kolli għabtit nżommhom taħt l-ilma. Għax najdaw hekk iridhom il-mulejna fra jmorru l-ġenna żgur. Mill-ewwel dritt. Il-kelma tal-la tajt being absent from the body. Għalhekk innizzel il-xaħat miegħi jien Brother Peter. Aj, ma passer. Ma vera, ta'. U jaħasra imħabba l-kultura li kunu trabbejna fiha, ikunu qegħdin jitilfu daw l-affarijiet li qegħdin hawnhekk jasa fil-kelma tiegħu għax l-ewwel irridu nemmnu. U mbagħad nitamlu. Aħna jkollna ħafna mamudijiet, ta' il-mamudija ma tfissirx li taħfillek id-dnub, ta' Naf. Il-mamudija tfisser li inti qed tiddikjara ma dekx tad-dinja imma sir ta' Alla. Eżatt. Għandikom konna spiegajna. Iva, mela, konna spiegajnilhom, imma forsi għal dawk it-telespettaturi li forsi qegħdin jarawna llum l-ewwel darba qiegħda nispjegalhom. Moħra min jgħidlek jiġu nies għandna jridu nitamlu, jgħidlek irid ikun perfett biex nitammet. Pastor is perfett. Perfett, ħadd ma jista'. Aħna għak tajd li trid nidamni, ma tisib imkien fil-kelma tal-Alla li tieħu żmien tagħmel xi kors biex jiġi perfett da dil-persuna. Ġifieri bil-imħabba bil-grazzja tal-Alla kun tixtieq li tagħmel mamudija, jien ma jistax nirrifjuta. Għalhekk jekk tridu tistaqsu xi mistoqsijiet dwar il-mamudija jew tkunu tixtiequ titgħamdu, ibatu li ħasra titilfux dan Mhux għalsejk biex jitgħamdu ta' Naf. Żgur imma hija wieħed mill-commands li Ġesu l-ewwel qalilna kull min jemmen u jitgħamed qiegħda f'Mark 16. Kull min jemmen mela l-ewwel ridu nemmnu bil-fidi aħna nsalvaw. U mbagħad jitgħamed tkunu salvati, isalvaw. Min ma jemminx ikun ikkundannat. Dan mhuwiex kliemi imma kliem Ġesu Kristu, is-Sit u s-Salvatur tagħna. Urid insemmi wkoll is-service fil-ħodu li għamilna. Mela. It-tfal. Mela kellna wkoll xtaqt li ġibthom. It-tfal ġibhom darbor. Xi darba tibżax forsi jirnexxelna. Zifnu għamlet il-koreografija t-tifla tiegħi Iżadora, tieħosibhom ukoll Charlene li kienet ukoll waqt il-programm u għamlu zifna tifħir il-mulej. Kemm id-dum ma tiddejjaqx. Eżatt. Mill-10 domna msaxilet li ta' nofs. Mela, ma tiddejjaqx. b'kollox. Mela, ħanaddu għal-riklami u naddu għas-suġġett tal-lum li ħankomplu fuq dak li ħallejna l-ġimgħa l-oħra. Riklami. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi. Lourdes Opticians ta' San Juan Annucciali.
Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Mela nilqakom għat-tieni parti tal-programm Il-Verità li s-suġġett tagħna ħankomplu fuq dak li ħallejna il-ġimgħa l-oħra li kien jitratta fuq l-ismijiet jew titli kif se jispjega il-paster tal-mulej dawn qegħdin fil-kelma tal-Alla. La qegħdin hemmhekk. Alla jrid li aħna nkunu nafu bihom għax kieku mhumiex qegħdin hemmhekk. Mhux hekk, paster? Mhux hekk. Għax qalu li kelli messaġġ għalli ħataħ li ħlejt program, issa da maraw x'sta ġifieri, ħlejt program għax l-isem tiegħu huwa jiena hu. Ma laqqas huwa isem għax imbagħad Ġesu għarrafunna l-isem tiegħu. Jiena huwa titlu tispjeganna naqra inti pass. Ħa nispjega, dana hemm ismijiet u titli. Xiġifieri, jien isimni Vince. U meta Alla Ġehovah għall il-Mosè għajdilhom dan u ismi jien li hu. Dak titlu, ma għana hemm tinnajn bej isem u titlu, jien paster titlu. Fimta? Per eżempju, ġifri Alla għandu titli u ismijiet. Per eżempju, meta Abram għamel l-artal biex jirringrazzja l-Alla li batlu l-muntum biex ma jmutlux għamel artar u għal Ġehovah Ġajra, Alla li jipprovdi, dak titlu. Imma aħna meta nitolbu nirringrazzja int mulej li tipprovdi, Alla Ġehovah. Fimt Ġehovah Ġajra li tipprovdi, dak fit-talb nużawhom. Tifhem ġifieri dan minn saqsik ma rax il-programm ovvja, u dawn biex jikkritikaw. Ma nistgħux naħlu aħna programm. Oħra per eżempju, ta' daħel Lewis Gideon, daka mara l-gwerra u rebaħa u biex ifaħħal l-Alla ma beża mill-artal fil-ħodu u l-għamlu fil-lej l-artal u taħ ismu wkoll. Bħal sarġut li mill-rasi li sem immu ma seħ u kol għamel l-artal u semmiħ nissi taħtitlu l-Alla, tina t-titli, għattifer. Pero daw l-ismiet u t-titli kolla s-sanaraw, kolla tabat kull isem li jirreferi għal-Alla, li jirreferi għal-Ġesu u li jirreferi għal-Ispiritu Santu. Għattifer, maħna ma bdejnax taf xem. Kolla huma. Biex kif smajtek titkellem għalek fil-bidu smajtek u smajt, għax f'dakart, da, Alla, l-ismiet tijaw, jo titli għajdilom li trit. Daw kolla biex li jemlu n-nakuraċ, għan-nispiegaw illum. Per eżempju, Ġehovah Ġajra li semmejna u saħnetlu fi semmiħor, Elohim. Infakkarom li aħna, ma nix tal-Jehovah Witnesses. Le, aħna. Imma dat titlu qiegħed hemm. Fil-kelma tal-Ġehovah Witnessi, Teżesku, skemm semmejna. Fil-Bibbja tal-Kattoliċi jgħidlek li ma jeżistix l-isem Ġehovah. Imma jien biex ngħidilhom kollox għalhekk qiegħed dan il-programm. Għax anke jiena xi kultant nintaqa' ma' ċertu versi u ma jibdewx idoqquli. U ngħid din sa mhix qed tagħmel sens. Bekk inżomm dan, tax fl-istess ħin nitgħallem nagħmel ir-riċerka tiegħi immur niċċekkja mal-oriġinali. Ma anki jien nużadi. Biex nara, mbagħad ngħid hekk, mbagħad kollox hawnhekk nibda nniżżel biex meta jiġi għalija l-mulej ikun sab isib in-noti kollha lesti hemmhekk u jifhem iktar. Mela, inkomplu paster. Mela, kif għatlek, ismiet u titli kollha sta titlu isem. Jien ma jtu ma xalli għaxedu li paster, fimt? Fimni, dak li jkun għandu titlu juhu pjaċir bih. Għattifem. Fil-kelma tal-lan kif effisin, għajlek, emmix tista l-elder bil-Malti, għana kun hemm xaħt għajdlu elder, per eżempju,
jgħidlu xieħ bil-Malti, għanku nafu xie tfisser. Eżatt. Għaw mi jisse evangelista titli. Imma għandu smijiet, da nerġa' ngħidha. L-ismijiet li għandu Alla, titli li għandu Alla, huma biex lilna jagħmluna kuraġġ. Għax anke x-xitan għandu titli ta' l-ismijiet, ħallil, qattil, Satana, qed tifhem, ġifieri, ix-xitan kollox jikkupja l-Alla. Fimta, jipprova, imma kollox fil-negattiv, mhux fil-pożittiv. Alla li kull isem li hemm, kull isem taf kemm iċċekkjajt u għamil mhux issa biss, għax dejjem tittiżżomm fil-memorja. Kull isem kollha semmejna l-aħħar li spiċċajna. Vengeance is mine. Xi tfisser? Biex inkompli fuq tal-ġimgħa l-oħra u naqqada. Vengeance is mine ma jfissirx li Alla għax li naxat jagħmlilna xi ħaġa ħajkastiga dak il-bniedem joqtlu jew hekk, tista' ssir. Imma l-iskop tella il-vendetta minn Alla tiġi biex dak li jkun jaraf li hemm salvatura lih biex jiddem milli jagħmel, mhux biex jiġi jgħidli sorita li jew jgħidlek ġifieri Alla xorta jrida dik imma ħallija biex Alla jillumina dak il-bniedem li ħada kontra n-nies ta' Alla. Kelma ta' Alla tajt. Tmissomx il-midlukin tiegħi, tmissomx li anointed fisser. Tmissomx. U hemm vers ieħor jgħidlek għax huma il-ħabba the apple of the eye bl-Ingliż. Mhux se introduċiha bil-Malti għax ma taqbilx. Imma nislix ħabba ta' għajnejja, dawk hekk huma lija. Allura jibgħat il-vendetta tiegħu li tkun qaddisa biex dak li jkun jikkoreġi rieħu u jista' jiġi għand il-mulej naf jien. Għalhekk għallinna wkoll biex aħna nitolbu għalihom ħalli huma jitbirku lill-ewwa tagħna. Għaliex? Imbagħad tiġi mid-deċiżjoni tal-individwu. That's go. Hekk iżommx jieqpas ma jagħtix ħajtu l-mulejn, nafu wkoll, imma dik mhux minn Alla. Għax id-deċiżjoni ħatajt, id-deċiżjoni tal-individwu hija iva jew le. Dak li niżiraw naħsdu pastor. Ekku, ma jiena nitlob li minn kull min jiżra aħna Dak li niżiraw huwa sabiħ. huwa tajjeb, spjegajt ħadd fil-ħodu fuq il-flajt u fil-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Mela. Issa, ħammorru. Mela spjegajta di, isem u titlu, all right? Mhumiex vera mhumiex l-istess, imma jirreferu għal dak il-bniema. Maħna. Juru l-karattru. Bħal laqam. Eħe. Sewa aħna l-Maltin nirrifux Malta biss ta' kullum kien. Għandna don. Tarfuhom bil-laqa aħna għandna l-qam tal-familja wkoll. Ġifieri ta' titlu dak. Iva. Sewa għandu titli. Imma ħanerġa' ngħidha, kull titlu isem qiegħed biex ibirek in-nies tiegħu. Biex inti meta tkun imdejjaq, jew tajjaddaw l-isem timmemorizzhom u tajdhom, jew titlob u tkun taf li l-isem li inti qed titlob abba fader, abba. Mela, Xi mela. tfisser? Missier. Sewa, titlu. Sewa, ma smux abba ma ngħidu fil-Knisja. Abba missier. Mela. Differenza. Ħossni close meta ngħidlu very thin. Mela mmorru għall-ewwel. Mela. Waħda wieħed mill-favoriti tiegħi, Elohim, l-ewwel isem nis-sib. Elohim. Okay? Ħanaqra wara Ġenesi kapitlu 1. Kapitlu 1 vers 1. Jien għandi hekk, fil-bidu Alla ħalaq. Dik il-kelma Alla ħalaq hija Elohim. Tirreferi, u mbagħad ngħidilkom. Is-sema u l-art u kienet l-art taħwit u baħ u dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-ispirtu ta' Alla. Mela, ħalaq u kollox. Xi tfisser Elohim? Ħanajda bl-Ingliż għax ikwetkom il-ġimgħa l-oħra. Elohim tfisser God is the creator, powerful and mighty, Lord of lords. Tinnota xi tfisser. Hemm Alla li ħalaq. Hemm Ġesu li naqra f'koll isir li minnu għalih u minnu għalih u bih sar kollox. U l-Ispiritu Santu. Rajnija l-Ispiritu kien verja. Iva, mela. Ġifieri dak li seħ. Il-plural ta' Alla. Ġifieri. Missier, liben u l-Ispiritu Santu. Tlet Allat. Le. Alla wieħed u tlet persuni
falla wieħed, dik importantissima, li għandhom qawwa kbira. Jien insemmih dal-isem ta' kun pereżempju għaddejjin in-nies minn xi problema jew aħna l-familja xi ħadd. Fimta Elohim li inti ħlaqt id-dinja, Elohim għamilt kollox perfett, ħlaqni perfett lili, qed tifhem. U ħabbadnu b'tkellmu tuża dal-klim, Elohim. Jien ma nafx għaliex ma jgħalmuhomx laqqas issiba fil-kelma talla, dawn il-klim sbieħ jispjegaw fid-dettall x'inhu il-karattru talla. Ħanaqraw vers ieħor ara minn 17 vers kapitlu 17 vers 7. Mela, minn Genesis. Mela, 17, mela, hawnhekk hawn sa 16, mela, 17. U xteħet għal-witxu fl-art Abram. Xatlek vers kol. 17. 17. Le, xatlek ħażin, skużani. Mela, ejdli, mela. 17 vers 7. All right. Mela, għaxit nej bis-7. U jien nagħmel il-patti għaj bejni u bejnek, bejni u bejn islek, waraj skont il-ġenerazzjoni tagħhom patta l dejjem li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. Smajta? Xi fisser dal-isem, jien dejjem warajk. Issa meta tajt Elohim inti dejjem waraj dejjem fuq in-naħa tiegħi, x'qed tajt għandek il-Alla missir warajk. Liben u l-Ispiritu Santu. Xi trid iktar? Eżatt. Ruħ il-Qodos. Issa pereżempju sem dar biex għatar Ruħ il-Qodos. Għaw min jgħidlu l-Ispiritu Santu u għaw min jgħidlu Ruħ il-Qodos. Isem u titlem ħafna ta' xek ngħidlek fuq l-Ispiritu Santu kemm hemm titli. Ġmiel, ġmiel. Ħammorru scrittur oħra. Nafu li mhux tal-naħqu, ġifieri kollox imma nażlu l-aħjar. Mela. Min ħalaq id-dinja, ħana ġew nsibu Salm 17 vers 1. Mela, Salmi. Salmi dejjem tgħidilna qegħdin fin-nofs. Wieħed u ieħor. U hija. Mela, 17 qed li pastor. Mela. Vers 1. Mela, ismewiet ixandru l-glorja ta' Alla. Hemmhekk il-kelma Alla. Eħe. Skużani interrompi, għax tiġi eċitata kieġri naħna knisja ta' vera fil. Ikun qegħdin nitkellmu min kun qed jiprit għax inqgħod attentli minn impoġġi. Ma tistax titlaq widnejk minn mal-kelma tal-Alla. Għax tajt x'ġej. X'ġej sa jgħid. Tantija sabiħa. Fimta, ġifiri tajt, u tkabbar il-fida, xil-fidi tajt. Mismiħ tiġi, mismiħ tal-kelma, mismiħ tal-kelma. Tiġi l-fida, u tiqpa ċitatu. Inti kollok l-Ispirtu tal-Alla ġo fik, ħanejda pastera sabiħa. Ismawiti xandru l-glorja ta' Alla, emili dejħ tħabbar il-firxa tas-sema. Il-ħolqien, rajtu minn idejħ. Mela. Mela? Mela morru oħra. Għadha meta taqra l-skrittura, Ġeremaja 31 vers 33. Mela, Ġeremaja. 31 kapitlu. Iżajija, Ġeremaja 31, mela. 31 il-kapitlu, u l-vers 33. Mela. 31 u l-vers 33. Għawek ġeja rabt oħra. Elohim jorbot. All right? Isma' Mela. ġmil. Imma dan ikun il-pat li għat namel madar Israel wara dawk il-jiem oraklu tal-mulej. Smajta xi ġmil? Issa dik il-kelma oraklu tal-mulej. Il-kelma l-oriġinali, all right? Elohim. Okay. All right? Elohim. Inti Alla l-missir, Liben, u l-Ispiritu Santu qed jagħmlu patt. Għawek x'għandek imniżżel inti hemmhekk? Oraklu tal-mulej. Le, x'għandek imniżżel? Patt jew x'għand? Mela, ħanarġa naqra ħielek Iva. Iva dak huwa l-patt. Imma dan ikun il-patt. Rabta għandek. Eżatt. Xi ġmiel. Ġifieri patt. Rabta aktar issir ħaġas bl-ismiet li għandu qed jurina li jridna miegħu. Għaddanna, namel pat ma'kom, tamel klim tal-mulej, mux jien najdlu għanamel pat miegħek mulej.
minħalaqni, jgħal pat miegħek, lina kif rajnija. Alright? Jien biex nejnek, biex jwaslek, biex jinfejqek. Dan il-versi kompli ta' ħanejdu kollu pastor. Biex jiena, mek inti tagħti ħajtek lil Ġesu, taqbad relazzjoni ma' Ġesu, jien mhux se nitilqek dan ġejja qed nipprova nfiham jien. Minħalli li ħalaq l-univers. Ħalaq kollox. Jekk jiena ħares lej pjanta, iż-żerrija, Alla ħalaqa. Jekk ħares lej il-baħar, ġo l-baħar lilu, dik hemm spjegazzjoni tal-baħar bellezza, u l-ilma li sem. Tal-bahar ettejt? Għal-bahar, fil-kelma tal-lażar. U fl-ilma, l-ilma jirrepreżenta ta' xnajja, jirrepreżenta isem, da, jo titlu, l-Ispirtu Santu. L-ilma li ju trasparenti, nadif, il-buoyancy tijaw, il-bahar, iżom kollox fil-wiċ. Jirrepreżenta l-Ispirtu Santu. Fimta? Issa l-Ispirtu Santu huwa parti. Mill-kelma Elohim. Tifhem, kompli. Dina taqqat kollox il-kelma ta' Ara li kompli jek dak il-vers, ħalli naqraħ mill-bidu. Imma dan ikun il-pat li għat namel madar Izrael, ma dawk il-jiem, oraklu tal-mulej. Inqiet il-liġi tijaj fostom u niktiba f'qalbom u jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tijaj. Issa dan mux għalla volja miktub Izrael, aħna tinsewx li kull min jemmen fi Kristu u jattjattaħ bħala situ salvatur tijaw. Aħna parti. Iva. Il-program li. Il-program li. Aħna parti minn din il-familja. Minn daw in-nies ta' Alla. Li huma l-Lut. Il-mara ta' Alla. Il-Lut. Mela. Ġifri, meta nitolbu, għanna nsemmuhom daw l-ismit, ma tajdu ma niftakarhom kollha. Ftakar Ġehova, Ġajra, Elohim, Nessi, għat ma jkunx niftakarhom ma jippruvax. Imma tagħti s-signifikat tagħhom, tajdu mulej int li tipprovdi kollox, int mulej li tfejja rajnija l-erba wkoll udi. Int mulej li ħlaqtni ġorġu fommi għamilni wkoll u ħitni ġorġu fommi fejjaqni, isem il-mulej Ġesu. L-ismijiet jalmuk, titlob, għalix, għax jirreferu għal-missir, liben u l-Ispirtu Santu. Min jgħina fil-isjed, meta ma kunux nafu x'nitolbu. L-Ispirtu Santu. Ispirtu Santu. Pawlu jinsisti fuq għadik. Qed tara l-kelma Elohim kemm isabiha meta nsemmuha, qed iddaħħal it-tliet persuni. Falla wieħed, qed titlob lill-missier liben u l-Ispirtu Santu. Fisem il-mulej Ġesu. Dejjem nispiċċaw il-kelma fisem il-mulej Ġesu. Kelma mulej hija titlu għal Ġesu. Femta? Hija titlu li jollih, narawa fl-ismijiet oħra, jollih il-fuq minn kull ħaġa. Minn kull ħaġa maħluqa, ismaħa ġejja di. Minn kull ħaġa maħluqa u dik li iġib id-nub. L-isem tal-mulej anki fl-Elohim u f'ismijiet oħra, tajt li inti meta tal-toll l-ġesu, għanna kanzunetta sabi anke bil-Malti, u l-mulej, u l-kull kopra tmil. Għax tfisser di? Għax kull disease li għaw, ġesu, kull problema li inti għandek, kull situazzjoni li għandek, depressjoni, xaħġa li d-dejek. Ġesu, l-isem ta' Ġesu, għed tifhem, huwa ikbar minn dik, minn sa jerbaħ. Jekk jien ikbar minna, jekk jien għandi soluzzjoni ta' dik il-marda li Alla għandu soluzzjoni tal-fejqan kollha. Min sa jerbaħ tabda f'Ġesu? Mhux Ġesu? U jekk jerbaħ Ġesu li iħobbok il-missier iħobbok l-Ispirtu, min sa jerbaħ? Mhux inti? Mhux qed nitkellem fil-fiżikal biss, jien qed nitkellem ukoll fil-iktar importanti fejqan fiżikali u fejqan spirituali iktar importanti. Issa billi tfiq u tmur l-infern. Eżatt. Sewa? Tajjeb jitfiq u kollu. Għaddit in-nadin, it-tini parti, ħanaddu għal-riklami u narġaw niġu għat-tilet parti issa. Il-verità tibqal dejjem. Il-verità hi Kristu.
L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi. Lourdes Opticians ta' San Juan għannuċċali. Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer. U Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Ormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristus. Nilqakom għat-tielet parti tal-programm Il-Verità li mhux tal-li fuq dan is-suġġett ħlejna programm tal-li għandna biex nagħmlu sensiela ta' programmi. Mux lej. Imma tibżax aħna Użajna. laqwa anka li telespettaturi jekk ikunu jafu bijom issa jagħmlu riċerka huma Mela. jiftħu l-bibja tagħhom. Marru Mhux fuq iħalluha Google. fuq li xkaffa eżatti għandna l-Google, l-lum l-internet, hemm ħafna fejn tista' issib u Illum ħadd tagħmel m'għandu ir-riċerka skuża eżatti. biex tfittex il-kelma tal-qabel kien hemm skuża. Jien pereżempju meta bdejt nistudja u nfittex, kullum kien kodba biex insib verifikazzjoni, kodba librerija. Illum Google, U da sepp, name u of sib God, kollox. Naddax mala jaddi. Ejja. Jaddi. Ħanna naw ieħor issa. El-olam. Mux ta' nidħol fil-dettal eżatt għal fil-kelma el, fisser li Alla u kol, isfem titlu għaddu dak. Ma ġonġuħ ma titlu ieħor, fim? Ok. Jow isem, ġifiri biex iktar qawwa l-isem, jow titlu. Ġeħova ġajra. El-Ġehova, per eżempju, El-Jon, El-Gor. But da jfisser, naqra bl-Inglis. The everlasting God. God is eternal. Imma l-problemi ta'kom ma temporani. Eħx iġbil. Fimta? Taħar bitċetta bil-Malti. Ġifiri, għalek apposta ta' bil-Malta. Mela, mela. Tiġi, our problems are temporary. Fimta? Ġifiri. Mela. Aħna il-servu Alla, ora, etern. Ġifiri, kull problem li għanna, ija, tamtajni ma jimtaf minn xiex naddiuġiħ, għalek jem Ġehova ġajra, li provdi l-fejqan, għalek jem Alla li fejja, għalek jem Elohim, fimta t-titli, mux it-titli ta' l-minnatu t-titlu jo li seb. Mela, Xit-titlu jfejja. That's good. Mela, ħanaqraw mela. Mela, minn Il-għet Iżajja. naf li ċitatu Ferħan, s-setu għatanna l-spiritu ta' il-ħat, naħseb li ju dak. Mela, ħanaqraw minn Iżajja 40 vers 27 minn għalija. 40, sorry. 40 jew 44. Illum ċitat wis dajt, ħanikkalma naqra. Mela. Eżajja, 40. Eżajja 40. 40, mux 40. 44. Le. Għet nżid ma l-iskuttura fil-isim. Mela, Mela, 40, kapitlu 40. u vers, Vers 28 sa 31 nisabiħa wis. jaqaw ma tafx lanqas ma smajt il-mulej u Alla ta' dejjem Issa dik il-ħalli. il-kelma l-emmek u l-mulej għed jirreferu. Il-titlu l-isem ta' F'dik kif qiegħda wkoll kif qrajt jiena fil-Bibja bil-Malti. l-isemijiet li mużawġi. Ne, all right. Titmur fl-oriġinal. El-olam. Fimta? Ok. Imma dak ikoll anki fuq Strongs ziba, għaw fuq il-Google, fuq l-oriġinal Strongs. U jkollok numru u jirreferi għall-oriġinal. Fimta? Dikka ma jamlu għom xaw Mela, bisko. Strongs huwa Dizzjonarju tal-Grik dizzjonarju, jew Aramajk. u tal-Aramajk. Hija Bibja li tistgħu wkoll tiddownloadjawha, Ejja. tniżluha, u fej u jorik il-translations ukoll kif huma l-program. Per eżempju, għandi fuq il-smartphone tiegħi, ma sax. Rrid inniżilha dik Siba u ukoll. kollok U tkunu diffikultà. tafu wkoll bl-Aramajk fl-oriġinali kif inhi. U kif tippronunzja. U tistgħu tmorru mbagħad fuq l-internet tagħmlu dik il-kelma u ssibu wkoll Għana iktar. najnu għom ta' minn nistaqsi. Il-biraħ. Il-biraħ daħal wieħed fil-ħanut, mort għaw niximnant it-tifla, daħal wieħed,
Għalli narakom ta' kem nuħu pjaċir, għalli kem naraw fil-sient kan ta' affektada. U għalli kem musabi għal-kelma tlumma rajtu kollu l-program għalli ma tistax nitlaq minn fuq s-sidġu, tajjat l-mar u nifajta għalma fuq s-sidġu. Ejja, praise God. Għatlu sal-importanti li tiġi knisa u kollu u taqra l-kelma Mela. talla l-iktar. U li jgħati Mela, ħajtu l-mulej. ħankomplu hemmhekk Mela, mela ħna għedna Vers 27. 27. Le, Eżajja kapitlu 40. Vers 27. Għalix tkellem Ġakob u wint Izrael tajt triqti moħbija mill-mulej u imwarrab il-jiet tijaj minn Alla. Mela, istenna ġdi question mark edha. Triqti moħbija mill-mulej u mwarrab il-jiet tijaj minn Alla, jaqaw ma tafx lanqas ma smajt il-mulej u Alla ta' dejjem il-ħalli ta' tru fl-art, ma jgħat u ma jinkeċ, l-erf tiegħu ma ssibx tarfu. U li jagħti l-qawwa lill-lajjin u jkattar il-qawwa lil minu bla saħħa. Smajta? Lil-min nitnajjat jien, lill-Alla, Mela. teħdak il-titlu, el-għalam, int mulet uħsni għajjien ejni. Eżatt. Ġifi Alla għaddu titlu kol, lil-minu għajjien wara xol jista jgħinu, titolbu. Fimta? Kemm sabiħa di għax din edha wkoll. Physicalment down, bil-Inglis Eħe, najdu, you under the weather, bl-Inglis u kol. Fimta? Ġifiri, mdejqi, mux għajjinin. Ħankompli naqra di passer, għax vera. Għax tajb, timlini. nispjegaw, għax Eħe, jitkellek ma Iva, jifhmuhomx. jintel u żgħażagħ u jejjew fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom, itellaw il-ġwienaħ bħal lajkli, jerġgħu bla ma jejjew, jimxu bla ma jintelqu. Rajtu li sem el-għodda, Ejja, xie Għara fisser. xandi jena, marek ma stax iġibili. Għax, kuna għal paċenzja bija. Għax di kienet immarkata isfar għal-alla u roza lija. Ġifiri din tajba lija naqra ħalittini s-saxħa. Inti meta tkun qed titlob dak it-tarb taqra dik, qed tirreferi għal dak li sem olam, el-olam. Ġifi qed tiddaħħal lill-missier qed iddaħħal il-missier l-Imen u l-Ispiritu Santu. Għax inti tinsewx li aħna nitolbu bl-Ispiritu Santu. Għalhekk għedlek Elohim taqqat kollox il-kelma, għalhekk qiegħda l-ewwel. Għanajdu hekk. Għax inti qed titlob l-Alla dal-isem li jipprovdilek tkun għajjin titolb ejni mulejn. Anki tajdi f'kollox, mela anke kmur tilab logħba futbol tisliħ, hekk għadek tħossok għajjin, ġara xi ħaġa, għidlu itolbu, Alla lek jgħatem biex ikollu komunikazzjoni magħna, relazzjoni, inti jekk għandek relazzjoni tajba mal-ġenituri, jew mal-aħwa, lil min mur titlob l-ewwel, mhux il-ġenituri u l-aħwa. Vera, Alla jridna. Qabel ma mmorru għand il-ġenituri u da, immorru għandu. Fl-isem tal-missier, u talba għedin najduwa, bl-Ispirtu Sant, naf li nirrepeti, imma dejjem tu tifsira differenti, kemm sabiħa l-kelma. Għan ispiċċa fuq dal-isem, għana. Ġifri għana meta ħna nżommu u nemnu f'dawn il-wedit li għamlin Alla jgħamil wedit ta' daw wedit, għat wedek. Għat il-weda minn flok tiġi minn għanna. Jgħamilaw il-weda. Xieġmil. Għat tifem mux għalek Alla. U da biex jżommu l-weda, biex Alla zommu l-weda, ma t-libnu jissallab ta' mux ċajta. Bnidem perfett, Alla sar bnidem, perfett, bħala bnidem u jisir nub. L-iktar xaħġa li Alla jobot hija id-nub. Mux il-min jagħmel id-nub. Fuq is-salit telqu. Infiret minnu ħabba fina, infiret minn Ġesu. Da li sem ifisser li hu kapaċi jżomm il-wedit u li mħabtu ma tispiċċa qatt. Alla nħabtu mhux titlaw tinżel graf. Kieku mhux Alla. Let's go. Imħabtu għaddejjem livell wieħed. Ma jiġix għada il-mulja xila
biex niftehmu ta' għada xalla mandu xħin. Għamilt no pint, alright? Ma jġiġ għada għajdlek tal-li għamilt no pint nqas l-imħabba tijaj, nqas il-ġenituri ma jgħidu l hekk, aħseb wara minn xalaq il-ġenituri u minn xi xalla wellidna l-ġenituri. Ħajamel hekk, għat l-livell talla mhix bil-graf. Hemm Straight ġenituri line. li ma jaħfrux, imma Alla dejjem hemm Kifini? qiegħed għalina hemm ġenituri li ma jaħfrux ta'. Ejwa, ma. Ġifieri għax nedmin aħna ma Alla, le Alla dejjem hemm lesta Għax lina. Alla perfett. Dejjem lesta. Min ma jaħfirx. Ejja qed niftakar bħalli ben il-ħali. Hemm kien ma Mela. U hu ħejra liħ da. Iva. U ħejra liħ. Ġifiri, u dak jisem importanti li huwa tern u li jgħix fit-tubija. Dal-jisem, dana tant. Ġmiel. Wieħed iżomm ma liħor. Daw it-titli, daw l-ismijiet, wieħed iżomm ma liħor. U għattilkom jien. L-aħħar program li jem il-fuq minn 100, issa minn għallek jisem wieħed għandu. Vera, jisem wieħed għandin, jisem wieħed għandi. Imma ġodda l-ismijiet. Hemm il-karattru tal-li jiddeskrivuhom. L-ismijiet jiddeskrivi. Il-karattru taj, da ma sema sew minn kien, għax għadnija spiegajna. Nattifem l-isem jiskrivi il-karattru. Allora il-karattru jottijom isem, jottijom titlu. Sawa, iħlewa talla, nattifem, Alla waħelu, il-kelma talla tajta, tuħoma tajba. Meta inti tuħu, mux għed nireferet qarbin ta' meta inti tuħum il-kelma tijaw, all right, inti għed tuħum il-ġesu ħelu. Fimta tuħuma tajba. Fimta? Dik it-tuħuma li inti meta tisma l-kelma u tistqarrija, tiqpa dik it-tuħuma ġoħalqek. Fimta taħlewa. Eżatti. Għandek xi titlu ieħor pastel. Għaw ħafna, għaw ħafna, ok. Mela ħana ħansibu ieħor. Ok. Ħammorru. Għax tantel. Iva, ħana ħammorru għal dan ħana. Ejli pastel. El-ċuwil. ħan spellija, dina differenti, diffiċli ħafna biex tispellija. L-iskrittura hija, żewġ ismiet ħan nispiċċaw fuqhom. Salm 139, minn vers. Aħna qegħdin f'Iżajija u hemmhekk. Mela ħanqbgħu f'Iżajija l-ewwel. Mela ħan nispellija dik għax vera diffiċli biex tippronunzja. Mela, Iżajija stenna naqra. Mela ħan naqraw l-ewwel, Iżajija. 43 minn vers 1 sa vers 3. Mela 43. Minn vers wieħed. Wieħed sa vers 3. El-ele, ok, li t-referi għal-alla u kol, ċul, ċeħe u wele, ok, hija di. Iva. Sawa, għax danna ma kellhom silla bimma pronunciation għalina jkun diffiċli. biex tgħidha. Mela, ħanajt xi tfisser di, u mat naqraw il-kelma tajjeb. Bisfardi. Bl-Ingliż, the God who gave birth li għat il-ħajja. It-twelit. Iftakar meta semmejna ħitna. Ġifiri it-twelit. Fil-ġu. Biex tifmuni ta' it-twelit meta ġi conceived. Mela. Bu minn Alla. Ġifiri kettek toqtol. Eżatt. Labor xinija. Et neħki li għal ċaħġa li ħaraq għal Alla. Mela. Et tifhem fil-bniedem. Alla nerġaw li ħalaq, tarom li għet iżomma liħor, u Alla li u missirna, li jħobna għal dejjem, u dejjem jarana, dejjem għajneħ fuqna. Ħanaqra bl-Inglis għax għetkom għatta bil-Malti. The God who gave birth, God is our creator and our father. Għedin nitolbux, għedin ndaqlu ġomoħna. He saw us, he still sees us, he loved us, and he still loves us. Even before we were born, qabel ma twilidna, Alla diġa kien ħobna. Umbat, qed uħobbok ġol ġuf, toqtol, ġol ġuf.
Għandu pjana l-ħajjitna. God has a plan for our life. U taf xini, f'din il-mixja, u dejjem din l-avventura, Alla jimxi maħna. Praise God. Għana għarawa ta' Mela, kapitlu 43 u xek. Eħe. Min vers wieħed, pastor. Iva. Mela. Vers wieħed Ara ġejja. sa tlieta. Iva. Immissa dan jgħid il-mulej. Flok il-kelma mulej, hemm ċul. All right. Dak li ħalqek, Ġakob, dak li sawrek, Izrael, la tibżax għax jinfdejtek. Dax qed jgħid issa l-mulej. Dik profezija ta' Mela, xi ġmiel. La tibżax għax jinfdejtek. Jien sejjaħtlek bismek. Inti tiegħi. Ġifier da qed jgħidlek il-mulej lilek u lilna. Anki jekk tgħaddi mill-ilma, jiena miegħek. Jekk taqsam ix-xmajjar, ma jerqukx. Anki jekk tgħaddi min-nar, ma tinħaraqx u l-fjamma ma tibilekx. Għax jien il-mulej Alla tiegħek, il-qaddis ta' Izrael, is-Salvatur tiegħek. Wow, wow, u wow. Ma kem tħobna mulej, grazzi u grazzi, xi ġmiel. Xi ġmiel. Baqanna 3 minuti, pastor. Biex nagħlqu jew Biex nagħlqu għal din it-taqsima. ġifri xtaraw. Xtara, ma jfissirx hawnhekk mur tintefa' ġonnar ta' Le. qed tifhem jew tmur tinżel tera ġol il-mu Alla jiġi jsalva. Għax qed fakkarni fuq xi ħaġa wkoll fejn Mark 16:16 fej jgħidilna fismi jekk ikun tasrib u fej mhux tmur taqbad ser. Dikka kontattilkom dik it-testimonjanza kon aħna evanġelizzaw aħna. Ma nafx fejn. Kontattilna mhux tal-frott. Ek nafx hekk xfuq dal-programm tal-frott. Iva, kont. Valenus. Iva, Qed tal-Valenus. tagħmel xogħol tal-law il-Libja. Qed tagħmel xogħol tal tkunx taf x'jemmet preparat għalik. Jew xi ħadd jagħmillek il-velenu, mhux tmur tixrob il-velenu biex tittesti Alla. Biex tara kemm Alla kemm billi. Dika mhux hekk. Forget it, mela. Ġifieri jekk xi ħadd irid jivvalenak, għax taf kemm jgħidu għadik u jippruvaw waqgħu ċajt dil-ħaġa. Twaqgħu il-kelma tal-Alla ta'. Askun taf tali, vale. Wara tidduna. Mela, imma. Hawnhi l-iskrittura li referita waħda minnhom. Vers 4. Għax int Aziz, ħanaqra jiena. Iva, ok. Għax int Aziz fajnejja u weġġaħ u jien inħobbok. Fimta? Aziz fajnejja, jisemmi lajnek. Jien meta Alla ħares lejna, aħna jitpaxxa bina, mhux biex jitpaxxa bil-figura tiegħi da. Jitpaxxa xjara ġofina. Xjara ġofina. Il-libnu. Fimta, ġifri aħna ġofina. Għam dik il-skrittura sabiħa wis. Dak li hu ġofik, permezz tal-Ispiritu Santu jara ġofina, dak li huwa ġofik u waqwa minn dak li hemm barra. Ġifri aħna għandna l-ismijiet u Alla u t-titli, oraj ġofina. Huma kollha aqwa mill-ismijiet u t-titli għandu x-xitan. Amen. Gloria lil-mulej. Għandna skrittur oħra. Għaldi sabiħa u kol, għana għarawa wara l-break. Iva, imma nishtiq nala vers 5 għaxa emdi nara, la tibżax għax jimmijak. Mill-Lvant nġib l-ulidek, mill-Punent jien niġimek. Sadek edha l-Izrael, meta ġabar wara l-gwerra, l-axar gwerra dinija ġabar il-lut kollu. Fimt? Ġividina ħana ħatiġrinna u kol. Fil-ħatfa. Ħajġburna mid-dinja u kol. Mela. Dak li kun qed jitlaq, dak li kun imqajb ħabbar l-inijiet jitlaq. Id-dinja li meta ngħidu aħna meta taqbad qed tagħmel inti. Għalhekk irdu nżomm. Iva, Taqba sejra, taf nagħmel fil-isjen jien meta nibda nistudja. Għax inkella ma spiċċaqat. Ija tagħmel Nagħmel it-time. Issa drajt. L-alarm. Imma fil-bidu kont nagħmel l-alarm clock, illum għandna fuq il-mazza. Ġifieri għax inkella taqba sejra ġasab, imma il-kelma tal-la tajtu mbagħad hemm ħin għal kollox. Mela, ħanalaq din it-taqsima din it-tielet parti b'dan il-vers.
Minn 13, minn fejn konna qegħdin naqraw. Jiena Alla, sa minn dejjem jienu, m'hemm ħadd li jeħles minn taħt idejja min jista' jraġġa lura li nagħmel jien. Alla li jista' kollox. Riklami u ngħaddu issa biex nagħlqu dan il-programm. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verità huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Izaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Il-verità hi Kristu u l-verità huma dawn it-titli li għandu Alla li joħduna fil-qiegħ tal-karattru tiegħu. Xi ġmiel, kemm iħobbna. Mhux kulħadd jista' jifhimha li bagħat il-libnu għalina. Biex imut għalina, għax min huwa dak il-missier jitfa' lil xi ħadd. Lill-libnu biex imut għal ħadd ieħor. Mhix ċajta. Fil-films ma tara? Għatlek laqas fil-films ma tara? Le. Mela, anyway, għammurru għax għal-ħar ftit issa isem, minuti. hemm ħafna ta' Iva, ma ħanmurru għal isem Anna. E-A-N-N-A. ena, Ok? Dak qed nipprova nagħti. Issa, xi jfisser da, ħana għammurru f'Esodu, hemm ħafna, ma għammurru f'Esodu 34 vers 14. Ħannara. mela, Eħe. Iva. Iva. Issa da xi fisser? Li Alla huwa jur. Għawek meta minna referenza ħna, dan il-programma kif liħor, li Izrael hija l-mara Alla, għajjura liha. Issa jina, tkun għajjura l-mara, Għaskonsida liku. ejra ta' mħabba, ekk jħobb, għall-Izrael propja, u għallom, da, hemm skrittura oħra f'Esodu, l-ewwel waħda li ntuża dil-kelma għandna, fimta? Li huwa għajjur, kif temna bħala relationship, marriage relationship. Qed tifhem bħala relazzjoni ta' żwieġ qed jgħidha li Alla, jiġifieri. U Alla biex ma tmurx ta' dura Alla toħra, u l-Ġesu l-istess. Jekk Izrael hija l-mara Alla, aħna il-mara to be, il-mara ta' Ġesu. U ma jridniex. Il-Knisja. Il-Knisja. Mux il-binita. Hija l-arusa, le mhux il-bini aħna. Xi tempju palma nħaraq da ta' Notre Dame u dan. Eżatt. Dan qegħdin ngħidlu l-Knisja tal-nies jiġu flimkien biex jadru. Tkun fejn tkun l-aħwa. Fi Kristu. Ekklesja. Kristu għajjura l-dik. Ma jridniex naduraw statwi, l-ammorru għandħad biex nitolbu, għed tifhem għalih, għal-persuna, għax hu l-medjatur. Eżatt. Hemm kelma, hemm isem għalija di. Fimta għana. U titlu wkoll. Dan anke fil-dan, Ġesu għalla, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Ħadd ma jmur għand il-missier ma jiġi minni. Biss li tirreferi fil-Grek l-istess għal Ġesu u għall-Ispiritu Santu. Da skur. Tifhem, għax intek ma titlobx dak huwa tal-repetittiv. Jekk jaħanqod titlob tal-repetittiv, mhuwiex mill-Ispiritu Santu. Da skur. L-Ispiritu Santu pappagal. Eżatt. Fimta?
Huwa miktub L-Ispirtu li Alla Santu ma jridna. jridx repetizzjonijiet. Nitkellmu it-talb malla. Ejwa, intuħ il-problemi, intuħ il-ferħ u t-tifkir li xroqlu. F'qegħdin nitkellmu aħna, jiena u Ekku, inti mhux l-istess jekk ħaġa u titkellem, jrid. u jisimma kalla ta' tajtu ma qatt ma smajtu l-alla ma tafalix ma tisimawx. All right. Ħana da mhux ta' tisimaw kif qed tisimgħu li ta'. Dan tisimgħu vera me widnek ma jinżalġu l-qalb. Qed tifhem l-klim li joħroġ minn ħalqek, jiġi mill-qalb. Fimta? Kelmek tkun fil-kwiet, taqra l-kelma talla, titolbu maħfra, tajdlu mu li jaħfillek, ħanaqraw l-iskrittura. Mela, għandna minn vers 14 bizzejiet. 34 u vers 14. Mela, tmilx ruħek u tqim ebda Alla ieħor. Għax il-mulej Ajjur ismu, Alla Ajjur u. Issa, smajta? Ajjur ismu għaw miktub. Smajta? Smajta? Ejja. Dak li batlu risposta u teħdi l-iskrittura. Ejva. Għajdu għara xismu l-mulej, barra Ukoll. jismu. Jinaw. Għat jajt Alla jismu Ajjur. Ajjur, kif għadna ħana ġan nirrepetija, fis-sens ta' marriage relationship. Għax għana mizzawġin ma' Ġesu. Kuħet waħna minna, għed tifhem mizzawġin fl-ispirtu. Fimta, ma kammi ħagġa sabiħa. Xi Kun ġifieri? taf l-iskrittura meta Anka jiena tallimt tifhimha. magħkom. Meta aħseb wara, aħna qegħdin nistudjaw biex nippreparaw il-kelma. Naqbad nibki. Nikbi mhux nixel ta' ġifieri. Imma il-mara tħossni minn saħna kurutur mhux ħażin twil, qed Dikax tidħol fil-qalb. Il-ħanina. Qed ngħidlek vera min ma mhux qed jesperjenza din l-imħabba mill-kelma talla, ma jaf x'inhu jitlef. Irid ikun hemm biex tingħaqad malla, irid ikun hemm dak il-medjatur, l-uniku medjatur li jismu Ġesu. U irid ikun hemm l-Ispirtu Santu. Ħanajdlek kif nitolbu aħna. Dinha mhux xi formula ta' il-formula ta' Mattew, kapitlu 6, sewa, talba tal-mulej. Imma dik, il-formula, kif nitolba ma tfissirx li eżempju, it-talba propja ta' Ġesu hija fi Ġwan 17. Tara Hopin qed jitkellem tal-apannistija u għal dawk li ħajamnu fih, jitkellem malla. Fimta, dik il-prop taqrawa Ġwanni kapitlu 17. Xi ġmiel. Bellezza, dik xi darba nagħmluha programm sħiħ. Iva, ta' Issa nixtieq jien nitlob. U xara ħanalu. Iva. Da, fit-talb tiegħi qed nagħti eżempju sewwa kif nitolbu. Nitolbu b'emozzjoni ta' dmuħ. Ok? Nistgħu nitolbu b'emozzjoni ta' ferħ. U b'emozzjoni ta' bejn iben jew bint il-missier. U kif nagħlquha bl-Ispirtu Sant, fiżem il-mulej Ġesu. Imma min qed iġielek titlob hekk. Mhux l-Ispirtu Santu. U fiex bdejna Elohim, missier l-iben u l-Ispirtu Sant. U missier qaddis niġi qudiemek b'umiltà mulej qudiemek biex taħfilna n-nuqqasijiet tagħna kollha, taħfil n-nuqqasijiet tiegħi kollha mulej. Permezz tad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Nitolbok mulej imlini bl-Ispirtu tiegħek qaddis. Mulej imlini bl-erf tiegħek. Amen. Għandek isem ieħor mulej li inti l-erf tad-dinja. Mulej, għandek it-titlu l-erf tad-dinja. Mulej, nitolbok għal dawk li għandhom bżonn il-fejqan mulej. Dawk li ħajmorru għal xi test li sptar biex kollhom risposta mulej ta' ferħ, missier qaddis. Ta' dawk li qed ibatu minn xi konsegwenza mulej li abbużaw biha mulej, nitolbok
li tiftkilhom moħħhom, tiftkilhom qalbhom. Iva, Li tolbol ta' dawk li qed ifittxu il-verità tagħhom imħawdin minnu Alla, minnu Ġesu, minnu l-Ispiritu Santu. Mulej, nitolbok li tagħmel ħafna nies ifittxu il-kelma tiegħek mulej, il-kelma tiegħek li hija l-verità u s-sewwa. M'hemm xejn li tista' teħlisna ħlief l-imħabba eterna tiegħek, is-sikurtà tiegħek. Int li twedna mis-Sir Qaddis li għajnejk huma fuqna. Int mulej Ġeħova, Alla Ġeħova li tipprovdilna kull ma għandna bżonn fisem il-mulej Ġesu. Grazzi li inti Elohim, Missir. Grazzi, Sidna Ġesu Kristu. Grazzi, mulej Ġesu tal-Ispiritu Santu. Amen. Nixtieq mulej li dan il-programm u l-klim li jingħataw joħroġ u jisimgħu in-nies mhux biex jiġu knisja tagħna mulej, imma biex jiġu għandek. Amen. Mhux biex jiġu għandi mulej. Mhux biex jiġu għandak il-pastor jew ieħor, imma biex jiġu għandek mulej. Amen. Nitolbok mis-Sir Qaddis. Il-twitteb dawk li joħduha kontra tiegħek missier. Dawk li ma jobdukx mulej. Iġġibhom għandek. Amen. Toħolina mulej kif issejjaħ it-knisja tiegħek. Toħolina tajtilna bħalma milt lil-Filippu mulej. Użalina wkoll biex iwasslu l-verità għax naf li l-verità teħles. Amen. Mid-dnub, teħles mid-batija u teħles mid-sofferenzi. U teħlesna mill-infern. Fisem il-mulej Ġesu nitlob dan. Amen. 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 Grazzi mulej. Gloria lilek mulej. Mela ħanaddu għal-kanzunetta mill-album tiegħi Molti Xipprek li kont għamilt mhux għalija imma biex intom tkantaw miegħi ma' dan il-kliem. Vera huwa bl-Ingliż imma hija sempliċi din il-kanzunetta. Fil-fatt kont daħħaltu koll il-kor tiegħi li lum il-ġurnata. Anke ħataraw it-tfal tiegħi għadhom żgħar. U din tejtek, din jisima No One Else Will Do li għandha kliem u mużika ta' Nick Partis. Ġesu jina nħobbok, ħaddaqsi, irrid inkun miegħek biex infaħħar l-ismek. Sultan, int ħlisni u issa jnejja qegħdin jaraw li mħabba li għandek għalija. Qegħdin jaraw li mħabba li għandek għalija. Mela ħanfaħħar lill-ismek. Infaħħar lill-ismek, infaħħar lill-ismek, ma tinbidel qatt għax Alla kien għadu jibqa' l-istess. Mela ħanfaħħar lill-ismek, Sultan tal-imħabba u tad-dawl, perfettu kollok qawwa, demmek ġabni fis-sewwa u ħanfaħħar lill-ismek. Mulej, triqatek huma akbar, il-qdusija tiegħek nixtieq, ammidni bid-nar tiegħek, għalhekk ħanfaħħar lill-ismek. Mela, kanzunetta No One Else Will Do. Jesus, I love you. No one else will do. I want to be with you to praise your name.
praise your name. Lord, your ways are higher, your holiness I desire. Baptize me with your fire as I praise your name. Praise your name. We praise your name. You are always the same, and we praise your name. Praise your name. We praise your name. You are always the same, and we praise your name. Jesus, I love you. I love you, Jesus. No one else will do. I want to be with you, to praise your name. Lord, you set me free.